F'kollox ma kollox, iċ-ċiklu menstruali tal-mara għadu meqjus bħala suġġett pjuttost tabu u frekwentament jiġi diskuss b'mod konfidenzjali iżda mhux b'mod miftuħ. Fid-dawl ta' din ir-realtà, is-Segretarjat Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza organizza diskussjoni miftuħa bilan li jitqajjem iktar għarfien fuq dan is-suġġett u titkisser l-istigma assoċjata miegħu. Fid-diskussjoni pubblika ħadu sehem fost l-oħrajn ġinekologa Abla, student tal-Mediċina li huwa wkoll rappreżentant tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ u għallima tal-PSD. Fid-diskors tagħha, is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg ħabbret proġett pilota li se jwassal biex prodotti tal-period jibdew jitqasmu b'xejn fl-iskejjel kollha madwar Malta u Għawdex fis-sena skolastika li ġejja. Dan huwa parti mill-impenn elettorali tal-Gvern li fil-programm elettorali Malta flimkien wieħed li prodotti relatati mal-iġene menstruali jibdew jitqasmu b'xejn lill-istudenti fl-iskejjel madwar Malta u Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari spjegat li qed isiru studji estensivi dwar proġetti simili li saru f'pajjiżi li diġà introduċew dan il-kunċett. U mbagħad jibda l-proġett pilota f'numru ta' skejjel qabel ma jinfirex mal-iskejjel madwar il-pajjiż kollu. Barra minn dan, hija referit ukoll għal fatt li l-manifest elettorali kien wieħed ukoll ir-rata tal-VAT fuq prodotti relatati mal-menstruazzjoni tkun l-inqas possibbli. Qalet li għaddejjin id-diskussjonijiet rigward dan. Naraw kif l-aħjar namlu dan il-metodu ta' distribuzzjoni fl-iskejjel sabiex inkunu nistgħu nilħqu aktar persuni fil-waqt li nassiguraw ugwaljanza għaliex mhux kulħadd ikollu dak l-aċċess. Intant, l-assistent direttur fid-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem Annalise Desira għafset fuq l-importanza ta' aktar diskussjonijiet fuq dan is-suġġett u qalet li għandu jkun hemm aktar aċċessibilità għal dawn il-prodotti. Neliminaw l-istigma marbuta ma' dan is-suġġett u ovvjament anke nitkellmu fuq l-iġieni marbuta li ħafna drabi nissumu li kulħadd jaf x'għandu jagħmel waqt li jkun qiegħed bil-period.